Eses membri tal-UPE, rax tikem kom naqra, fuq il-manuvri sottili li għedin jiġru fiħdan il-Ministeru tal-Edukazzjoni biex ovvjament jiġu trasferiti uħud mill-iskejjer li palissa jtuħu. Si, partikolarment għed nirreferi għal-kolleġġ Mikelanton Vassalli li fih iħaddan tlet entitajiet partikolari, tlet disċiplini, nirreferu għal-mużika, l-arti u d-drama, biex eventualment jispiċċaw fidejn il-Ministeru tal-Kultura. Dan ifisser li ħajkun ċaqliq sostanzjali bid-detriment tal-membri tagħna. Detriment li possibilment jaf ukoll ibiddel il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Ovvjament il-UP kif semma' dan, semmat dan il-diskors permezz ta' dokument pubbliku li isrid kull abjad indika dawn il-ħsibijiet. Aħna ħadna azzjoni tkellimna ma' membri tagħna waqt fadal ukoll iżjed laqgħa jiddu dawn ma' membri oħrajn biex ovvjament naraw naqra il-preoccupazzjoni tagħhom. Imma tal-ewwel ħarsa tirrealizza li din ovvjament ħa timpatta bl-iżjed mod dirett il-edukaturi jekk. Partikolarment dawn l-edukaturi dawn l-għalliema professjonisti li ħarġu ħafna studenti taħt idejhom b'talent li l-pajjiż qed igawdi bih, ma jibqgħux jissejħu għalliema ma jissejħu mbagħad officers in scale li magħha ġib komplikazzjoni oħrajn mbagħad fiġu trasferimenti kif ukoll apparti l-kundizzjoni tal-taxxol jaf ikun hemm ukoll ċaqliqa ukoll finanzjarjament. Illi ovvjament il-UP hija qed analizza qiegħda tħares fi qrib biex ovvjament dawn ma tippermettihomx. Il-UP għandha viżjoni tixtieq li dawn l-iskejjer ikomplu jissaħħu jsiru ċentru tal-eċċellenza biex isiru dan irid ikollok ovvjament edukaturi imħalsin sowa meta palissa qegħdin naraw li dawn imħalsin fl-istess grad bħala edukaturi oħrajn li għandhom fil-primarju sekondarju. U għalfejn nagħmel distinzjoni. Dawn l-edukaturi mhumiex qegħdin jagħmlu l-livell ta' O-level imma jagħmlu wkoll livell ta' diploma u degree. U allura bl-istess mod għandna wkoll naħsbu fihom għax dawn għamela ħajdin jgħatu tal-in iżid avvanzat u għallura il-rekomendazzjoni għandar fejn tkun u kol il-kompensata għandar motu maħjer li t-reflekti dak il-in jgħatu. Allura, minna ħatana għedin namlu talba l-Britana kif u kol anke l-fakturi uħrajn li għedin jgħatu għal-diskeje biex jkun dakken fuq il-numri li għandna unek fuq il-video biex intkom kemmuna taqsmana ta' kħiħu l-ħsibijiet ta'kom, il-forsi il-preoccupazzjonijiet ta'kom, u għan kħu nistaw nresqu dawn il-ħsibijiet lill-Ministeru. Aħna minna ħatana rridu l-iskejje li komplu jissaxħu, jissaxħu b'tal-motu maniera li jintkom jkollkom ftehim kollettiv li jirrifletti ix-xogħol li qegħdin tagħmlu. Kif ukoll, mhux biss ix-xogħol li tagħmlu preżentament, imma wkoll ix-xogħol li ħadd qegħdin tagħmlu fis-snin li ġejjin. Għal daqstant, jiena nixtieq illi ngħid il dawk l-edukaturi li jaħdu dal-iskejjer biex jingħaqdu magħna mal-UP biex ikollhom lilna bħala tarka għall-professjoni tagħhom, ikollhom tarka wkoll biex niddefendu l-iskejjer tagħhom, it-talent tagħhom u wkoll biex aħna bħala juni nkunu nistgħu nakkwistaw u nissalvagwardjaw il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Grazzi ħafna. Kif dejjem għattilkom milli kollu bżonn xi ħaġa jiddema jidea xejn li kuntet nara fuq il-numri li sibu għawta. Grazzi.